Jina ngħid u ngħidha b'ċerta mistħija ġifieri, mhux xi ħaġa li għandi nkun kontent biha. Imma jiena meta kont żgħir qatt ma kont naqra, la Malti, la Ingliż xejn. Id-dar ma kenniex kultura ta' qari. Il-ġenituri tiegħi kienu pjuttost semi-litterali, ma kienux nies li jaqraw. U jiena drajt ma naqrax ukoll. U fil-fatt il-ħin tiegħi kont inqattaw niġri barra fit-triq, jew kien hemm wied fejn konna noqogħdu u konna ġifieri s-sajf minn filgħodu sa filgħaxija ma kontx nara d-dar, ħin kollu niġri barra. U fix-xitwa inqas però xorta waħda dejjem niġri barra. Ġifieri jiena ma kellix kultura ta' qari. Missieri kien jixtri li ħafna kotba, ma kien jixtri kotba bla d-doċċ ma jaf x'inhuma għax mhumiex, u jiena ma kontx nagħti każ għax ma kienx jinteressawni l-kotba. Meta mbagħad dħalt is-sixth form, u mbagħad ġara xi ħaġa li jiena qatt ma fimt, u dak li m'għamilx qabel bdejt nagħmlu minn mindu għalaqt 16-il sena, bdejt naqra ħafna, bdejt naqra bla d-doċċ, u barra li bdejt naqra ħafna bdejt nixtri ħafna kotba. Jiena l-libreriji ma tantx huma ħabib tiegħi. L-ambjent sieket tal-librerija pjuttost iraqqadni. Allura anke meta kont l-università bħala student, bdejt illi l-kotba li nixtieq naqra kont naqbad u nagħmel sagrifiċċju kbir u nixtrihom. Ara jiena ġifieri trabbejt nitkellem u nisma' bil-Malti biss id-dar. L-Ingliż verament kien foreign language għalija, illa kien xi ħaġa li titgħallem l-iskola u kien xi ħaġa li tisimgħu fuq it-television xi ftit imma fi żmien iktar it-television Taljan kien li konna nsegwu, il-Malti kien fqir ħafna, u barra minn hekk l-affett li kont tara fuq it-TV Malti kienu bl-Ingliż, 90% tagħhom, ġifieri. Ma nistax nimmaġinani nikteb bl-Ingliż. Avolja llum il-ġurnata anke minħabba s-sitwazzjoni tal-familja tiegħi li jiena miżżewweġ mara barranija u nitkellmu bl-Ingliż il-ħin kollu bejnietna, però qas noħlom li nikteb bl-Ingliż mhix il-lingwa tiegħi mhix b'saħħti fiha assolutament. Jiena inħossha diffiċli meta nara x'inhu li jagħmel kittieb Malti, x'differenza hemm. U hija mistoqsija li verament kienet ma naħsibx illum il-ġurnata, ma verament kienet tintrigani. Meta kont Berlin, il-kritiku letterarju illi intervistani, x'kienet il-qari u intervista, qabel ma ħriġna, konet nieħdu kafe qabel ma ħriġna fuq il-park. Waħed minnhom qalli taf x'inħoss fuq il-kitba tiegħek, qedlu għejdli, qalli mhix Maltija biżżejjed u qatt ma fimtx li tgħid biha għax imbagħad ridna noħorġu fuq il-park u imma kien kumment li baqa' f'moħħi u għadu sal-lum xi kultant isu jerġa' jitla' fil-moħħ x'trid jgħid biha dakinhar. Jiena verament ninfixel meta xi ħadd jgħidli ma x'inhu li jagħmel kittieb Malti differenti minn kittieb oħrajn. Verament ma nafx nispjega, imma ma nafx nispjega mhux għax ma nafx x'inhu huwa kittieb Malti, imma in ġenerali ma nafx x'inhu li għamilna Maltin. Jiġri meta nħares lejn pajjiżi u nħares lejn pajjiżi oħrajn, tant nara affarijiet li huma simili. Jien naf pereżempju hemm dal-klixés dwar li aħna nitkellmu ngħidu pereżempju, imma mort imkien fejn ma sibx nies jgħidu, anka l-Iskandinavja tqajt ma' nies jgħidu. Jien naf is-sewqan diżastruż tagħna, Marija Santa għall-ħares tkun il-kajr u ma tkunx taf kif għandek taqsam mit-triq. Jiġifieri, nibda ngħid, imma allura x'inhu l-affett tagħna? L-ikel l-istess tibda tgħid, ara di l-famuża ħobża Maltija kilta l-Portugal, il-ful bit-temm kiltu l-Portugal. Jien naf m'hemmx affarijiet li tgħid dan li qasin qatt ma rajta, din hija xi ħaġa li oriġinajna aħna. Li naħseb għamilna aħna f'ħafna affarijiet u tajbin ħafna li għad il-biċċa tax-xogħol
illi l-affett li s-sellifna minn għand ħaddieħor aħna kabbarnihom u kabbarnihom bil-kbir. Jiġifieri jekk għandek pajjiżi oħrajn ngħidu aħna li jkollhom il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira tagħna flok 4 vari għandna 10 le? Il-vara flok jerfgħuha 4 min nies jerfgħuha 20 ruħ għax taqqalnihom ħafna. Jekk pajjiżi oħrajn għandhom il-festa tar-raħal u hemm pajjiżi li għandhom il-festa tal-qaddis tar-raħal u forsi jisparaw żewġ murtali aħna għandna ġurnata sħiħa. Ġifieri jista' jkun li dik, ma m'iniex ċert, jista' jkun li dik il-ħaġa li aħna l-affett inkabruhom u nkabruhom għaliex tant aħna żgħar u konxi li aħna żgħar illi allura għandna bżonn inkabru biex nelbu din l-idea ta' ċokon illi għandna. Fit-teorija letterarja nitkellmu fuq il-array implikat, the implied reader. Naħseb kelli implied reader jien f'moħħi jiena naħdem. Rrid pereżempju nitkellem mal-ġenerazzjoni li kienet anke iżgħar minni u naħseb illi il-balk tal-qarrejat tiegħi kienu nies li huma forsi ġenerazzjoni iżgħar minni jew anke iktar. Illum il-ġurnata forsi jiena aktar miftuħ anke għaliex waħda mill-affarijiet li ġratilna u tajba ġifieri, waħda mill-pożittiv li ġratilna hija li llum il-ġurnata il-kittieb jew uħud minna minħabba illi uħud minna qegħdin niġu mistidna naqraw barra, mistidna nippubblikaw barra. Allura illum il-ġurnata f'moħħi jiena ma ċandi din l-idea li jiena noħodha ben fatt li l-qarrej tiegħi se jkun Malti, dik il-ħaġa ma nistax nagħmilha iktar. Illum il-ġurnata irrid nifhem illi dan il-ktieb jista' eventwalment jiġi ppubblikat min jaf fejn u jinqara min jaf minn min. Allura il-mod kif nitkellmu, il-mod kif naħsbu, ħanibdew minn qabel, il-mod kif naħsbu, il-mod kif nitkellmu u allura nikdbu, kellu jinbidel bil-fors. Naħseb illi il-kittieba sal-ġenerazzjoni ta' qabel kienu ħafna qegħdin iħarsu l-ġewwa u anke meta kienu jivvjaġġaw, jaraw x'injiġri barra, jaqraw ħafna x'injinkiteb barra, però fl-aħħar mill-aħħar f'moħħhom kellhom readership Malti u kienu jieqfu hemm. Illum il-ġurnata ma nistgħux nagħmlu dik illa li x-realtà tagħna hija ħafna usa, ħafna iktar miftuħa. Tibda tintebaħ illi postijiet differenti jirreġixxu b'mod differenti. Pereżempju jiena niftakar meta kont Berlin u raw l-istorja qrawha bil-Ġermaniż Zerafa li kienet l-istorja li qalet il-problemi kollha mill-ktieb kimika. Aw Malta l-istorja ħolqot daqsxejn skomfort minħabba l-kwistjoni ta' pedofilija u omosessualità. Qed nitkellmu fi żmien qabel ma il-komunità omosessuali lokali ħadet il-vantaġġi li għandhom illum. Jiġifieri qed nitkellmu mhux ilu ħafna imma issa għadda ftit żmien mhux ħażin. Meta qrat il-Ġermanja l-istorja wkoll ħolqot ċertu skomfort, imma ma kienx din ir-raġuni. Ir-raġuni kienet il għaliex hemm xena fejn żewġ titfal jagħtu n-nar lil qattu sħaj. U kien hemm taf kif stajt avolja ma nafx Ġermaniż imma stajt ninduna li ma parti u fil-fatt wara ġew jgħidu l-isma' dik ix-xena strina kif taf kif. Pereżempju, fl-Isem tal-Missier tal-Iben intlaqa ħafna iktar l-Eġittu pereżempju milli intlaqa ngħidu aħna r-Rumanija. Entużjast ħafna nkun naf li il-ktieb ħireġ l-Ingilterra aktar tard dis-sena u nixtieq nara readership Ingliż kif se jirreaġixxi. Jiġifieri mhux kullimkien se jkollok l-istess reazzjoni u dan huwa indikazzjoni wkoll tal-passat
illi dak il-pajjiż ikun għadda minnu. Ngħidu aħna f'pajjiżi ex-komunisti malli titkellem fuq l-era soċjalista Maltija se jkollok reazzjoni mod għal raġunijiet ovvji tagħhom. L-istess ħaġa mhux se toħloq xejn jekk nilqara jinnaf x'imkien ieħor. Imma li huwa interessanti huwa illi għal-inqas fil-każ tiegħi illi il-maġġoranza tal-qarrejja li kelli xi tip ta' komunikazzjoni magħhom ma ħassewx li l-ktieb kien wisq Malti, però fl-istess waqt kienu konxi tal-fatt li hemm sfond Malti fin-nofs, fin-naħa ta' wara biex ngħidu hekk. Jien qatt ma qatt attent ħanikteb, ħanejtek. Imma kien hemm żmien meta qas konna noħolmu li xi ħadd jiċċensurana, qas konna naħu li kien hemm ċensura fit-teatru iva, ġifieri kien ikollna nieħdu l-iskript, id-depo niftakar tal-pulizija, mbagħad tirċievi l-iskript lura, jien qatt ma kelli problemi laqqas ta' kliem jew hekk. Imma dak iż-żmien it-teatru kien jiġi ċensurat. Imbagħad imma fil-letteratura jien qatt ma ħadd il-ktieb tiegħi jimkien u ma nafx xi ħadd minn sħabi li jiġri fil-letteratura naħseb jiena ħadd ma kellu l-biża' li l-letteratura se toħloq xi ferment għax in-nies forsi ma jaqrawx, allura ma kienx hemm dan il-biża' ma nafx. Le, imma li ġara kien jien ma ġejtx iċċensurat mill-istat, jiena ġejt iċċensurat mill-governing body tat-Times illi kienu se jkunu l-pubblikaturi tiegħi. Ġifieri daw raw il-ktieb minn qabel il għaliex jiena stajt nimmaġina illi it-Times magħrufa bħala pjuttost body konservattiv u kien l-ewwel venture tagħhom fil-letteratura bil-Malti. U jiena huma kienu ikkuntattjawni biex nippubblika magħhom, jiena għedtilhom għalija mhix problema, għedtilhom però nixtieqkom taraw sew il-manuscript qabel biex jekk intom tħossu li il-materjal mhux xi ħaġa li intom għandkom tippubblikaw ma jkun ġara xejn. Dan ippubblikaw, stampaw il-ktieb, batna l-inviti għall-lonċ u daqqa waħda nirċievi telefonata darba f'xi disa ta' filgħaxija. Hold your horses. Jiena min-naħa tiegħi l-inviti telqu ġifieri n-nies jafu biha di. Apparentament għax jiena qatt ma kkomunika ħadd miegħi l-istorja propja, kien hemm xi ħadd mill-bord tad-diretturi li oġġezzjona. Minħabba żewġ stejjer partikolari fil-ktieb kimika. U dawn ma rridux joħorġu l-ktieb. U jien qedtilhom ma jistax ikun ma joħroġx il-ktieb. Diġà kien hemm pubblikaturi oħrajn qed jitolbu l-manuscript imbagħad ħarġu Klabb Kotba Maltin. Imma dak ma kienx l-istat jew xi apparat minn tiegħu illi ċċensura bħalma kien hemm fil-każ imbagħad ta' Elix u dawk kienu spiċċaw il-qorti wkoll, imma spiċċajt f'ebda qorti. Imma qabel dak il-każ jiġifieri l-affett li kienu jinkitbu, issa ġieli kien hemm każi ngħidu aħna Alfred Buttigieg ukoll kellu ktieb li mbagħad speċi inġabar lura dal-ktieb mill-ħwienet il għaliex min ippubblikawlu ħass li kien. Imma Alfred ħaġa biċċajt tika tipika tiegħu. Imma min iċ-ċensura lilu nnifsu fl-aħħar mill-aħħar, jiġifieri, u naħseb li għandna ħafna każi ta' autoċensura u Malta. Pereżempju, kif nispjegaw il-fatt, din hija xi ħaġa li jiena qatt ma stajt nifhem. Illi mument storiku importanti bħalma kien ngħidu aħna l-interdet, issib preferenza tnejn u kważi moħbija minn kittieba li għexu l-interdet. Is-snin 80 pereżempju kien hemm ktieb ta' Trevor Zara li semmi ftit, Oliver Friġġieri sa ċertu punt, imma daw kienu snin fejn kien hawn ferment kbir ġifieri fil-pajjiż, and yet il-kittieba kellha tkun il-ġenerazzjoni tiegħi mbagħad illi
dak iż-żmien konna għadna tfal, illi meta bdejna nikdbu mbagħad bdejna ngħidu isma' ġara hekk fi żmien, sar hekk fi żmien. Jiġifieri din hija kollha awtoċensura. Illum il-ġurnata u għaw nixħet anka il-ħtija anka fuqi, qed jiġru ħafna affarijiet u ma naħsibx li kollha qegħdin jiġu ittrattati. Għal xi raġuni jew oħra, anke meta qed iħares lejn l-istorja letterarja tagħna, isa dejjem kienet il-poeżija, il-ġeneru l-aktar imqareb, dejjem fil-poeżija issiba l-protesta, fil-proża u naħseb li anke x'qed jiġri bħalissa, naħseb li qed jiġri l-istess. Il-poeżija ħafna iktar, forsi għal-inqas kif qed narajjen, ħafna iktar militanti milli hija l-proża, forsi għax il-proża ddum iktar biex tiġi prodotta, ma nafx x'inhi raġuni, ma l-istorja qed tirrepeti ruħha sa ċertu punt. Hello? Hello. Jiġifieri rġajt rajta? Għala ma ġejċaw. Għala mort tara lila minn flok. Dan huwa l-aħħar ħadd tagħna. Illum se ninfirdu. Għal dejjem. Nixtieqek tidħol ħdejja. Ma ċana xi ngħidu. Li kellna ngħidu għedni. Dan huwa l-aħħar ħadd tagħna. Nixtieqek tidħol ħdejja. Mbagħad. Ma nafx. Fejn naf, hemm ħaġa waħda biss li nista' nagħmel wara llum. Imma mhix importanti. L-importanti li
Tħobbni? Le. Ma naħsibx li għadni. Qabel titlaq mela nixtieqek imqarta tini dan l-aħħar ħadd. Imbagħad tagħmel int. Naf li se titlaq imma qallum ibqgħu miegħi. Naħseb li aħjar immur. M'hemmx aktar xi ngħidu. Ma toqgħodx miegħi għallum biss. Imqar. Aħjar le. Il-bista lik.